Fil-qalba tal-eżortazzjoni apostolika Amoris Laetitia, il-Papa Franġisku jagħti importanza lill-edukazzjoni tal-ulied fil-familja. Jistaqsi fejn huma l-ulied? Mhux qed jifhem fejn qegħdin it-tfal dal-ħin fiżikament, imma fejn qegħdin f'dak li jemmnu, fix-xewqat tagħhom u fl-iskop ta' ħajjithom. Il-Papa jiftaħ din il-mistoqsija bl-eżempji. Qed infittxu li nifhmu fejn uliedna waslu ta' bilħaq fil-mixja tagħhom fil-ħajja? Nafu fejn qiegħda tassew qalbhom? Min huma dawk li qed joffrulhom divertiment u rikreazzjoni, li qed jidħlu fil-kamra tagħhom fuq l-iskreens elettroniċi? Min huma dawk li qed nafdaw f'idejhom biex imexxu lil uliedna fil-ħin liberu tagħhom? Għalkemm il-ġenituri jsibu għajnuna għall-edukazzjoni ta' uliedhom fl-iskola u f'ambjenti oħra, qatt ma jistgħu jiddelegaw lil ħaddieħor l-edukazzjoni ta' uliedhom. Iridu jsibu l-ħin biex jgħadduh ma' uliedhom, ikellmuhom b'sempliċità u b'imħabba fuq il-ħwejjeġ importanti u joħolqulhom possibbiltajiet tajbin biex jimlew il-ħin tagħhom. B'hekk jgħinu biex jevitawlhom l-invażjoni ta' madwarhom li qed twassal għal ħafna ħsara. Fil-ħin li jiddedikaw għal uliedhom, ifittxu li jgħinuhom jaffrontaw it-tħajjir għal dak li hu ħażin, għal vjolenza, għall abbuż u għal vizzji bħalma hi d-droga. Il-ġenituri jridu jifhmu li ma jistax ikollhom kontroll il-ħin kollu fuq uliedhom, lanqas jekk jagħmlu minn kollox biex jaslu għal dan. M'hemmx għalfejn ikunu fissati li jkunu jafu fejn qegħdin uliedhom u ma' min qegħdin. Bi protezzjoni żejda ma jkunux qed jagħtuhom edukazzjoni soda għax mhux qed iħejjuhom għall-isfidi li se jkollhom jaffrontaw. Aħjar li minflok din il-protezzjoni jiggwidawhom ħalli jiddefendu ruħhom b'intelliġenza u baqal l-aktar għal meta se jsibu ruħhom f'ċirkustanzi ibsin. Dak li jeħtieġu l-ulied hi mħabba mill-ġenituri u xhieda eżemplari li tnissel rispett li joħroġ mill-imħabba. Jiġri li xi ulied ma jibqgħux iħossuhom milquha fil-familja kif kienu qabel u li m'għadhomx il-għożża tal-ġenituri. Dan joħolqilhom diffikultà feta li fiha tant jeħtieġu l-appoġġ tal-ġenituri. Nuqqas ta' attenzjoni inissel fl-ulied qafsa ta' qalb aktar minn korrezzjoni għal ġid li l-ulied jistgħu jirċievu minħabba xi ħaġa ħażina li jkunu għamlu. Hemm bżonn li l-ġenituri jxettlu f'uliedhom id-drawwiet tajba li trabbew fihom huma u jgħaddulhom valuri pożittivi. Ngħidu aħna jekk għal ħafna żmien l-ulied ma jidrawx jgħidu jekk jogħġbok, ippermettili, grazzi, skużani, aktar il quddiem l-imġiba tagħhom mhix ser tkun kif nixtiequ. Importanti wkoll li t-tifel jew tifla jifhmu l-konsegwenzi ta' dak li jkunu għamlu ħażin, li jitolbu maħfra u jsewwu l-ħsara li jkunu għamlu fuq ħaddieħor. Fuq kollox, il-familja trid tkun dak in-nukleju fejn tiġi trasmessa l-fidi li l-ġenituri diġà qed jgħixu.